programmi li għaddew dwar dan iż-żmien, imma llum anke aktar minn hekk Mattejus waqt li nilqak fil-programm. Grazzi, thank you tal-istedina. Ħanitkellmu wkoll, jiġifieri kif tinqala. Jiġifieri issa forsi dan iż-żmien ma jkunx daqshekk għaliex jiġifieri żmien ta' tensjoni għaliex naħseb huwa l-iktar żmien li n-nies issa jeħilsu x-xogħol u jibdew igawdu iktar il-familja u jirrelassaw xi ftit. Imma hemm min pereżempju anke kif dejt ngħidlek li da żmien iġib iktar pressjoni għaliex trid lesti għaliex minn għada jibdew joħorġu bix-shutdowns diversi kumpaniji, bil-fors iġib ix-xogħol magħhom qabel, allura ħafna ħesel minn dan jew il-ħesel tensjoni ħabba l-ikra tal-miliet għax iġib id-dar forsi xi 30 ruħ u tissajjar kollox inti. F'dan iż-żmien għaliex it-tensjoni bad iġib magħha li tiekol u xejn. Eżatt. Eċċellenti Fabian. Kif tonqos mit-tensjoni? Eċċezzjonali ġifieri kif preżentajta inti dak huwa l-każ eżatt. Ġifieri ħafna nies jgħidulek ara fi żmien il-holidays ħafna nies ikunu iktar kalmi. Iva u le. Hemm min ikun iktar kalm, hemm min ikun iktar ħafna iktar stressjat minn qatt qabel. U mhux neċessarjament għax għandi ħafna xogħol. Jista' jkun li forsi għax niftakar f'xaħat li ħallini dan iż-żmien. Jew forsi jkun hemm episodji oħrajn li saru fi żmien il-miliet u inti forsi jerġgħu jieħduk lura għal ċertu memorji mhux daqshekk. Fis-sens il-miliet mhux sabiħ għal kulħadd. Dik ukoll, eżatt. Hemm għal minnu sabiħ fis-sens li għax għandu ħafna xogħol u għal peak season. Jgħid għal-ħars ma jkunx il-miliet għalija għax nista' nagħlaq il-bieb u nista' nfalli. Tajjeb, però fl-istess ħin qisu hemm dak l-iżvantaġġ li ma tantx jaraw tal-familja u dawn l-affarijiet. Allura hija dinja waħda però kollha ngħaddu minn sitwazzjoni differenti. U kemm illum fi żmien il-miliet u kemm anke matul is-sena li ħa nitkellem fuqhom Fabian huma affarijiet illi waqt li inti tkun anzjuża jew anzjuż u forsi semmejna anke il-Monday Blues għax il-Monday Blues qishom ġimgħa wara l-oħra ħafna nies jgħaddu kemm jgħaddu minnhom biex wara jibqgħu esperjenzawhom. Li wara l-weekend trid terġa' tibda ġimgħa. Rutina sakemm tingrana u da. Eżempju dil-ġimgħa anke naħseb li dil-ġimgħa hija ftit itwal mill-ġimgħat l-oħra. Jkun hemm ġimgħat li isma' jibdew u spiċċaw laqas taf kif. Dil-ġimgħa b'xi mod għaddejja naqra iktar bil-mod. Ma nafx hekk il-feeling tiegħi biss imma nisma' ħafna nies bħalek Fabian ħajdlek għalfejn naħseb. Għax tant qed joqrob il-miliet u qisek qed tħossok li dħalt fih però fl-istess għadu ma ġiex illi iwa meta ġej. Qisek għadek ma wasal. Xifimni għal ħafna nisbeda minn Novembru. Ġifieri. Meta tfal ġewitlu l-iskola ħafna nies qishom ġiri għali għan-nar. Imma insomma. Mela, Fabian, dawn il-mumenti ħajsiru matul is-sena kollha. X'nistgħu nagħmlu? Ħammorru pass lura però. Qabel xejn ejja nirrealizzaw illi f'mumenti ta' ansjetà, pressjoni u rabja m'inti ħassolvi xejn. Jiġifieri, ejja ngħidu li inti qiegħda f'mument ta' tensjoni mal-partner tiegħek. Jekk nagħmlu kompetizzjoni ta' min jgħid l-iktar, m'inti ħassolvi xejn, anzi kultant jgħidulek aħjar tikdem il-sienek milli tiżbalja u tgħid xi ħaġa li ma xtaqx tgħidha. Meta inti tkun fuq xogħol u tgħid ma doffi, ma nafx kif se nlaħaq panic station, kif jgħidu bl-Ingliż, ukoll naħseb anke mill-esperjenza tiegħek tinduna illi b'daqshekk ma solvejt xejn. Mela importanti li kemm jista' jkun malajr ninqalgħu minn dak l-istat tal-moħħ. Għax x'inhu? Il-panik, in-nervi, il-ġlied huwa stat tal-moħħ. Tgħidli easy said dan, x'se nagħmel? Normalment Fabian. Qed neliminawh kollu da. Mhux neliminawh għax din hija qisek. Ħallih wara u tippruva taħdem ħares il quddiem. M'hawnx bħalek, fuq xiex tiffoka hija kollox. U fil-fatt, psikoloġisti anke kbar fid-dinja ġieli jagħmlu dal-eżerċizzju. Jgħidulek Fabian, taħseb f'xejn, anzi ħanpoġġilek mod ieħor. Fabian, taħsibx fil-junfant abjad. Jiena ma ngħidlek hekk ġie qudiem għajnek. Il-junfant abjad. Ironikament. Għamma ngħidlek taħsibx fil-junfant abjad għaliex? Għax il-focus tiegħek mar fuq dak il-junfant abjad. X'qed nipprova ngħid? Illi jridu naraw x'se nagħmlu biex meta aħna nkunu irrabjati u ansjużi, il-focus tagħna noħduh fuq xi ħaġa differenti. U taf x'sabu li hija l-aktar soluzzjoni tajba Fabian? Il-famuża, jew mhux daqshekk famuża, gratitudni. Illi jekk jiena mballat bix-xogħol, nitfa' daqsxejn dar lura. Nieqaf żewġ sekondi ngħid grazzi natura, grazzi mulej, grazzi spiritu, ara fiex temmen inti, tal-li għandi parajnej biex nara dal-kompjuter. Tal-li għandi paridej biex dal-email daħlit li nweġibha. Tal-li għandi arloġġ biex inkun naf x'ħenu. Tal-li wara dal-appuntament jiena ħammur id-dar u għandi familja tistennini. Tal-li lejla ħanorqod komdu fuq sodda. U tajdi dawn mhux affarijiet ovvji. Min m'għandux hawn Malta? Mela ħana mel-oħra jien ħanżid oħra. Grazzi natura, grazzi mulej li twelet Malta. Ma twelitx f'xi qiegħ ta' xi pajjiż mifni jien naf terrorizmu affarijiet. Meta nifqu napprezzaw,
tibda tħossok anka mentalment, emozjonalment, min jgħidli anka, per eżempju, il-fuq mill-istonku tiegħi jibda jgħaddili. Għax issa attenzjoni tinġema li hemm, jew fuq, jew fi spallejja. Għax dak li nifokaw fih Fabian, mela inti fil-li qed tiffoka f'kemm inti stressjat, fil-fdaqqa waħda qed tiffoka fuq grazzi, thank you, il-ħu kemm jiena laki, dik ġejk tħossok tajjeb mill-ewwel. Bħal min, per eżempju, tistallimna iktar, tkun f'xi dibattitu inti, u fuq naħa forsi jaqlawlek u jgħidulek, ta' naħa l-oħra jqumu, għax nixtieq nirringrazzja l-Fabian ta' kemm jagħmel xogħol. Tgħid din l-istess dinja. L-istess ħaġa eżatt. Illi meta inti tkun qed tgħid grazzi u tħossok illi qed tapprezza dak li għandek, ħatirrenja fik il-kalma. U tgħidli x'għandha x'taqsam mas-suġġett tiegħek ta' fitness, fat loss u dawn l-affarijiet. Għandha x'taqsam ħafna iktar milli naħsbu. Kif? Għaliex Fabian. Iktar ma nkunu stressjati, tipikament aktar ħaniklu. Għax il-ġisem ħajfittex dik il-kumdità ta' malajr biex dik it-tensjoni naqasa. Dik number one. Number two, iktar ma nkunu stressjati wkoll, tipikament inqas norqdu tajjeb. Allura l-rota ħata kompli d-dur. Ma laqax tajjeb, tlada bin-nervi, tajjien, tnara kollox żejjed. Mela jekk aħna sempliċiment anke nitalmu ngħidu grazzi, dik il-paċi, dik il-kalma li tirrenja fina, imqara ftit sekondi u minuti, tajjeb, mbagħad bħal kollox. Iktar ma nipprattikawha, iktar ħadda tiġi malajr. Da bħal robots aħna Fabian, li jekk tipprogrammana, jekk tajt isma' ħanidra meta niqabad nistressja ruħi, ngħid għall-erbieħ. Ħanersa naqalura ngħid grazzi mulej li għandi x-xogħol, għax naf min m'għandux xogħol. Għaw bħalissa qed jinkwieta ta' kif se jivvinta x-xogħol. Mhux bħal li qed ninkwieta kif ħansolvi x-xogħol u kif ħaniddelegaħ forsi, ġifieri. Dik hija kif jgħidu bil-Malti u bl-Ingliż insomma a first world problem. Third world problem hija xi ħadd li m'għandux xogħol. First world, ġifieri tad-dinja avvanzata li ngħixu fiha aħna, hija li għandi wisq xogħol u qed nara kif ħanimmaneġġjah. Ġifieri minna nnifisha hija problema li importanti li jkoll. Ġellum li qed tgħidilna ġifieri kollox fuq il-moħħ, ġifieri li jiena l-moħħ ngħidlu isma' ġrat li problema tinkwetax, nipprova nirsisti u dik. Billi tajt grazzi, literalment billi tiqaf u tapprezza illi għandek żar kemm huma żgħar dik qisha literalment mediċina li dawritlek il-mood, bum. Għax il-fokus tiegħek fil-li fuq hemm mar fuq hemm. U dik importanti ħafna. Iġifieri tgħidli ħankompli nipprova naqqadilek mal-health and fitness Fabian. Illi anke mbagħad il-kwalità tal-li kelli tiekol, il-ġisem huwa mdorri. Illi iktar ma tkun stressjat, iktar ħatmur għal-affarijiet. Dak il-craving zejdu li dak it-sokkor. Mbagħad jiġri, ma nafx għaxġrat li għaxġi li ġrat li jien ukoll Fabian. Illi meta dawn l-affarijiet nikolhom, u normalment kemm ma nkun stress iktar nikolhom b'abbundanza, bil-kemm nkun naf x'ina nagħmel. Jaġi dak il-ġuħ ftit wara. Dik waħda all guilt feeling, ara x'għamil bejdi, mela jiena jekk kelli daqshekk problema fuq ix-xogħol. Kabbarta, għax issa bistonku juġani, ħruq ta' stonku, forsi diarea, so on and so forth. Jekk titgħallem inti, tibdel daqsxejn il-focus tiegħek, tinqala minn dak l-ambjent, tista' anke tibqa' bil-qeda fejn inti u tgħid talaqta għajnejja u qed ngħid talba, qed ngħid grazzi sa min jaf jagħmel xi persuna reliġjuża, però naf ukoll illi anke sempliċement talba, titlob għal xiex titlob għal min titlob, il-fatt li inti il-focus tiegħek ħadtu fuq xi ħadd jew fuq oġġett illi bih tista' tgħin lil ħadd ieħor jew tgħinilek innifsek, għax meta ngħidu grazzi tkun qed tgħidilek innifsek, dak diġà kalmak u għenek. Flok morna l-ikel, literalment għajna l-istess post u ħassajtek ħafna ħjar. Ma dak l-appell tiegħi llum. Monday blues, ansjeta, nervi, dejjem tgħallem ngħid grazzi għal xi ħaġa. Ftakar xi ħaġa oħra żgħira u tagħmel insemmilek. Jekk qatt argumenta ma' tfajla mal-partner tiegħek u min hu min hi, imqar forsi f'dak l-argument qed tajru lil xulxin issibu xara fl-ġina, switcha, għajdilha bilħaq, rid ngħidlek thank you tal-lunch vera kien tajjeb. U għent taħsada tgħid, da għadu kemm kien qed jiġġieled miegħi speċi. Isu il-fokus ta' tnejn li huma f'daqqa waħda, anke l-ħarsa fajnej dak li jkun. Isu, wow, morna x'imkien ieħor daqqa waħda. U x'se solvi li jibqa' tiġġieled, l-affarijiet tipprova ssolvihom, billi inti l-ewwel qed tħossu aħjar, billi tgħid grazzi u tibda inti il-proċess ta' gratitudni. Messaġġ ideali għal żmien il-miliet, l-aħħar messaġġ qabel il-miliet u x'hekk issa li issa mbagħad li jkollna għandna il-nsewwu wara. Eżatt, mbagħad wara nsewwu il-problemi li jkunu bdew ifimni hemm. Ikunu hemm min ikunu ġiġa bdew qabel. Imma għaliex ovvjament il-party silhom li bdew prattikament mill-bidu ta' Diċembru. Kulħadd jipprova jikkompeti ma' kulħadd biex żgur tiġi l-parti tiegħi jekk hemm bżonn nagħmlu f'Novembru.
Għall-żgur tiġi. U bat fjannar, sa nofsi jannar, ġiviri. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilek Matteo tal-parir, anka parir ideali ħafna l-aħħabet qabel il-miliet, ġiviri anka li mux neċessarjament indu nisma jiffoka bis fuq l-ikel imma jidħol ukoll fuq il-ħsibijiet ta' L-Amerikani fil-fatt għandhom it-Thanksgiving, Fabian. Ekku, li tejn ħafna, għal ħafna minnu hija iktar importanti mill-żmien il-festi tal-miliet. Jiena nittama illi kif daħalaw Malta l-Halloween u daħlu ħafna kulturi Amerikani, it-Thanksgiving tidħol ukoll. Għax naħseb li f'dal pajjiż neqsin ħafna minn kelma grazzin, onestament. Ekku, u b'dak il-kummenta Matteo, issa neqfu għal telebej ħibqgħu magħna għaliex wara għanna aktar mistiedna anke ġejja magħna l-avukat dwar diversi pariri għandna wkoll aktar il-qudiem il-kompetizzjoni. Komplu segwu Tirum u Net Television.